Il-kulleċ Stella Maris fil-gżira ser ikollu arloċ ta' xemx l-ewwel fid-dinja maħdum minn ġebla volkanika. L-arloċ ser jitpoġġa f'postu fil-ġimgħat li ġejjin. Antonia Mikallef iltaqgħet mal-artiġjana li ħadmu fuq dan il-proġett u ħejjed dan is-servizz naraw. Dal-arloċ ta' xemx u l-uniku fid-dinja maħdum minn ġebla volkanika. L-arloċ wiesa 7 metri b'4 metru nofs u li jiżen tunnellata ħaxar xogħol għal tliet ħaddiema tal-kumpanija Mediterranean Ceramics. Id-direttur maniġerjali tal-kumpanija David Klima spjega li l-ġebla vulkanika nġibet minnaħa ta' fuq tal-Italja mill-istess barriera minn fejn jinqa' tal-granit u l-irħam. Għalli meta l-ġebla nġibet Malta kienet tal-Ungriż u minna qataw skont il-forma li jkunu jixtiequ. Minn hemmhekk jiġi trattat forna apposta li jtella temperatura ta' 1000 grad Celsius. Wara jisprejjaw b'ceramic glaze u jitpinġa d-disin fuqu qabel jerġa' jiddaħħal fil-forn. Għalli dan il-materjal huwa aktar b'saħħtu mill-granitu l-irħam u ma jiġrilu xejn anke jekk fuqu jitwaqgħu żjud, għaġtu jew imbit. L-idea li minn dan il-materjal inħadem arloġġ tax-xemx kienet ta' Brother David Mizzi tal-kulleġġ Stella Maris. Bħala sundial made out of volcanic stone qatt ma saret fid-dinja. Infatti għandna kuntatti għaddejjin ma' l-Guinness Book of Records. Għadifem, ġejjina within the next 4-6 weeks jitċekjaw ukoll, tajjeb, biex nkunu mdaħlin fil-Guinness Book of Records ukoll. L-arloġġ tax-xemx huwa mpinġi kollu bl-idejn. Fost it-tpinġijiet hemm is-sigħat, ix-xhur, il-warda tar-riħ u anke l-arma tal-kulleġġ Stella Maris, fejn la darba jitpoġġa mal-art fil-bitħa tal-kulleġġ, l-istudenti ma jibqalhomx aktar l-iskuża li ma jafux x'inhu, għax kull ma jridu jagħmlu u li joqogħdu bil-wieqfa fuq post indikat fuq l-arloġġ u d-del tagħhom jimmarkalhom il-ħin.